Da dokument importanti ieħor bħal dokumenti li ħarġu qabel aħna impenjajna ruħna mal-kap tal-partit, Dr. Busuttil, li bħala GRTU għal-kemm aħna nirrappreżentaw il-businesses committed li aħna nagħtu l-kontribut tagħna biex l-ambjent tal-pajjiż tagħna ikun aħjar milli llum u naħdmu flimkien biex l-ambjent inkomplu tejbuh. Naħseb dan huwa dokument robust u professjonali u ħafna fih ħafna punti validi. Jiena li joġobni fih huwa li hemm tentattiv biex jissaħħu l-istituzzjonijiet u jinħoloq bilanċ li huwa bejn l-iżviluppaturi u l-ambjentalisti imma b'mod li jgawdu tnej. Mela dan id-dokument jidher li huwa pass importanti ħafna biex fl-aħħar mill-aħħar meta jiġi implementat ikun hemm soluzzjonijiet għal problemi li ilhom ħafna fil-pajjiż. Fl-aħħar mill-aħħar l-ambjent u anke l-kwalità tal-ħajja illum inħossu li għandna bżonn nittakiljaw u naħsbu li s-soluzzjonijiet parti mis-soluzzjonijiet ta' din anke ġo dan id-dokument u tajjeb li jiġu attwati. Il-proposti huma f'ħafna każi konkreti ħafna, daħal f'ħafna suġġetti li importanti għal l-kwalità tal-ħajja u naħseb li l-punti li laqat huma serji u affarijiet li l-qudiem rridu nindirizzaw. Forsi ħaġa tajba wkoll li qed inħarsu long term. Il-Kamra tal-Kummerċ fil-fatt anke f'konsultazzjoni oħra preċedenti mal-Partit Nazzjonalista qed tilqa' dan id-dokument, qed tilqa' l-fatt li anke l-partit fl-oppożizzjoni qiegħed titina l-idea tiegħu anke jekk fl-eventwalità li jkun l-gvern alternattiv għal dan il-pajjiż bħala dokument nilqgħuh anke bħala Kamra kienet ħarġet il-viżjoni ekonomika tagħha 2014-2020 u jidher li d-dokumenti hemm ħafna numru ta' proposti li fil-fatt jaqblu mad-dokument tal-Kamra tal-Kummerċ. Around face value jidher li hemm ħafna proposti interessanti u tajbin fis-sens li naħseb illi it's about time illi fil-politika Maltija nibdew naħsbu fil-futur ta' dal-pajjiż, speċjalment fejn jidħol ambjent u pjanar.